Is-7 ta' Diċembru, tifkira obbligatorja ta' San Ambroġ, Isqof u Duttur tal-Knisja. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 5, versi minn 17 sa 26. Jum fost l-oħrajn, Ġesu kien qiegħed jgħallem. Kien hemm bil-qiegħda madwaru xi Farisej u għorrief tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilija u l-Ludija u minn Ġerusalem. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. U ġew xi rġiel iġorru wieħed mifluġ fuq mitraħ. Huma bdew ifittxu li jdaħluh ġewwa u jqegħdulu qudiemu. Iżda minħabba l-folla ma sabux minn fejn setgħu jidħlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u nisluh bil-mitraħ b'kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta ura il-fidi tagħhom, qallu: Ħabib, dnubietek maħfura. Il-kittieba u l-Farisej qabdu jaħsbu u jgħidu bejnhom u bejn ruhom: Dan minu biex jitkellem hekk? Din dawa. Għax min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla waħdu. Imma Ġesu ara f'ħsibijietom u qalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef tgħid? Dnubietek maħfura, jew tgħid qum u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: Qum, qiegħed ngħidlek aqbad friexek u mur lejn darek. U dak minnu fih qam qudiemhom, qabad il-friex li fuqu kien mixħut u telaq lejn id-dar ifaħħar lill-Alla. U l-koll baqgħu mistaġba u bdew ifaħħru lill-Alla u ntlew bil-biża' u bdew jgħidu: Rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'jipparalizza il-moħħ u l-qalb u jibblokka l-qawwa ta' Alla li tfejjaqna? Id-dnub u n-nuqqas ta' maħfra bla dubju. Id-dnub jipparalizzana aktar milli tista' tagħmel dan kur marda fiżika li nistgħu nimirdu biha. Id-dnub u l-ħidma tas-saltna tad-dlam u jżommna marbuta u l-sira tiegħu għall-eternità. Hemm biss soluzzjoni waħda u din hi il-fejqan u l-qawwa ta' Ġesu li jnaddafna permezz tal-maħfra tiegħu. Il-mod kif Ġesu kien jitratta lil midinbin kien jiskomoda lill-għalliema reliġjużi ta' żmien Ġesu. Meta mifluġ inġieb għand Ġesu minħabba l-fidi li kellhom f'Ġesu il-ħbieb tiegħu, Ġesu għamel xi ħaġa li ħadd ma kien qed jobsora. U l-ewwel ħafer id-dnubiet ta' dan ir-raġel. Il-kittieba qisu din bħala dawa għax huma fehmu li Alla biss kellu l-awtorità li jaħfer id-dnubiet u jħoll raġel jew mara mit-toqol tal-ħtija. Ġesu ħaddem għalih awtorità li Alla biss seta' jeżerċita. Ġesu mhux biss ta' prova li l-awtorità tiegħu kienet ġejja minn Alla, huwa wera wkoll il-qawwa kbira tal-ħniena u l-imħabba tal-Alla lis-salva billi fejjaq lill-mifluġ f'ġismu. Ir-raġel kien ipparalizzat mhux biss fiżikament imma wkoll spiritwalment. Ġesu ħelsu mit-toqol tal-ħtija u saħħu f'ġismu wkoll. Il-mulej dejjem lest biex ifejjaqna f'moħħna, f'ġisimna u f'ruħna. Il-grazzja tiegħu teħlisna mill-qawwa tad-dnub
u mill-jasar tax-xewqat, tal-passjonijiet u l-vizzijiet ħżiena. X'qed tħalli li jżommok milli tilqa' l-qawwa ta' Ġesu li jrid ifejqek? Amen mulej li l-qawwa tal-fejqan tiegħek tmiss kull rokna fil-ħajja tiegħi. Ħsibijieti l-aktar moħbija, ix-xewqat, l-attitudnijiet u l-memorji kollha tiegħi. Aħfir li nuqqasijieti u ibdilni bil-qawwa tal-Ispiritu Santu permezz tas-saċerdoti fis-sagrament tal-qrar. Ħalli nimxi b'kunfidenza fit-triq tal-verità u s-sewwa tiegħek. Amen.